Nibdew. Il-Ministru Bonġu reazzjoni tiegħek fuq il-mozzjoni tal-IPF tal-Federico. Hija mozzjoni sorpriża bil-verità, x'in irrealizzajna bil-mozzjoni qed tgħid, onestament ma nistax nifhem kif sitwazzjoni fejn Partit Laburista fil-Gvern għandu mandat biex jimmodernizza il-liġi tal-IVF, mandat ċar ħafna fil-manifest elettorali tagħna. U qegħdin fil-proċess biex fix-xhur li ġejjin nimmodernizzaw il-liġi biex nifhmuha aktar, nagħmluha aktar li tirrifletti l-ugwaljanza, insibu jien nifhem li l-oppożizzjoni ma tagħtix forsi dan il-kunċett li tdaħħal aktar ugwaljanza, imma li tieħu l-iżbrika li tdaħħal mozzjoni biex bażżej li għamilna l-qudiem xi bażżej ħafna li bniedem jista' jieħu mara tista' tieħu mara invertit, mara li hija parti minn koppja gej, tista' tieħu sempliċement ftit ħinhom biex tmur barra l-pajjiż biex ikollha it-tfal. Onestament ma nistax nifhimha hija fil-verità offensiva ta' attitudni u nistenna li konna s-dibattitu fil-Parlament għal forsi hemm dibattitu fil-Parlament għal ċellenġjata l-abbiż legali biex nifhem ir-raġunar tal-oppożizzjoni u qed jgħid biex ikollna l-konformità legali. If anything, nemendaw il-liġi l-oħra tal-IVF biex jiġi konformi mal-liġi sejna nagħmlu li nifhmu liġi tal-IVF biex nagħmlu bil-maqlub li nirrestrinġu